Si tratta del carissimo Don Anthony Teuma. L-aħbar tal-Nunzju intlaqet b'applaws twil mis-saċerdoti Għawċin miġbura fis-Santwarju ta' Pinu, b'Don Anton Teuma wieġeb bil-kelma grazzi. Ma' Television Malta l-isqof il-ġdid stqar li kien qed iħoss sens kbir ta' gratitudni lejn Alla, is-saċerdoti u lil Sara Fawdex waqt li ammetta li kien qed iħoss sens ta' biża' għal bidu ta' din il-fażi ġdida f'ħajtu. Kont lest li l-mulejn u din il-biċċa żgħira jew oħra ta' libertà li kien baqali lest nagħtilek ukoll. Ek għalġit verament ek tal-poplu Alla, ekku biex il-persuna ta' Ġesu tkun magħrufa u maħbuba minn iktar nies possibbli. Bil-kwadru tal-Madonna ta' Pinu frisk minn restawr fl-isfond u xi qraba qudiemu, Don Anton stqar li f'dan il-mument qiegħed iħoss li huwa l-aktar bniedem fil-bżonn Fawdex. Jien għandi bżonn is-saċerdoti u n-nies, ġifieri l-iktar bniedem bżonn jus li hawn. Allura qisu hekk nappella u jien naf li jien ħdimt ma' ħafna nies ħadmu miegħi kemm ilni hawnhekk f'daw snin u naf li anki dawk illi minħabba raġuni oħra forsi għax kellhom it-tfal żgħar jew għax kellhom anzjani d-dar kellhom iħallu mill-attività pastorali, jien naf li dawn anzi ngħidilhom biex jerġgħu jiġu on board ħalli flimkien huma jafu bl-istil kif naħdem, jiġifieri flimkien inkomplu mexjin ħalli verament is-salta ta' Kristu tkun tista' tasal f'kull kantuniera ta' din id-djoċesi. Sinifikanti kien il-moment meta l-isqof Mario Grech li bisslu Karlotta li hija waħda mill-insinji tal-isqof u ppreżentalu salib. Li qed ngħaddilek is-suċċessjoni. Jiena rċevejta minant il-mibkej benifattur tagħna tnejn l-isqof Kawkej kien kullhom kienu kun ferħan. L-isqof Mario Grech stqar li jħossu komdu jiddeskrivi lill-isqof Maħtur bħala bniedem li ddedika ħajtu għall-isem ta' Kristu. Saħaq li l-isqof rridu nħarsu lejh mill-għajnejn tal-fidi għaliex inkella ikun hemm ir-riskju li għalina dan ma jkunx tassew isqof. Hemm ir-riskju li l-isqof narawh CEO ta' NGO, però l-Knisja mhix hekk. Jiena f'dawn il-jiem iltqajt diversi drabi ma' l-isqof Maħtub u qal espressjoni li niżlet li qasel għax qal jiena rrid knisja f'nofs il-problemi tan-nies. Imwieled ix-xara f'familja ta' Erbaħwa, Don Anton Teuma għandu 56 sena u l-ġimgħa d-dieħla jagħlaq 32 sena saċerdot. F'nofs l-istudju fis-seminarju għamel sena jaħdem bħala welder l-Awstralja fejn kiseb liċenzja f'din is-sena u anke bħala electrician. L-ewwel snin tas-saċerdozju qatt tagħhom jistudja u f'ħidma pastorali f'Ruma sakemm fl-1997 intalab jirritorna Għawdex fejn għal 10 snin kien ir-rettur tas-seminarju. Wara sena fl-art imqazza u ddedika ħafna ħin għall-istudju fosthom fit-terapija tal-familja. U għallim fis-seminarju u għall-aħħar 12 sena huwa delegat tal-isqof għall-pastorali tal-familja. Don Anton Teuma iħobb l-isport u x-xogħol manwali. Il-Prim Ministru Robert Abela, l-isqfijiet Charles Cicluna u Joseph Gallia Kurmi u l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ferħulu u raddew ħajr l-isqof Mario Grech li għal dawn l-aħħar 14 sena mexxa d-djoċesi ta' Għawdex. Min wissu l-isqof Grech ser ikun ibbażat il-Vatikan fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet.